Church Trails, a journey of discovery dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love that guided our Maltese ancestors. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din il-qudiesa, illum xtaqt li noffru it-talb tagħna ta' din il-qudiesa flimkien għal dawk il-persuni kollha li għaddejjin minn perjodu diffiċli, għal dawk il-persuni li forsi għandhom bżonn jieħdu xi deċiżjoni importanti fil-ħajja tagħhom. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti jien għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox aħna nagħmlu l-qalb u nsejħulek Missier, saħħaħ fina l-ispirtu tal-ulida adottivi tiegħek biex jisħoqilna niksbu l-wirt li inti wettna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: O bniedem, int qiegħed ma' nies ta' rashom jibsa, għandhom l-għajnejn biex jaraw imma ma jarawx, għandhom il-widnejn biex jisimgħu imma ma jisimgħux, għax huma nies ta' rashom jibsa. Issa int, o bniedem, ħu miegħek kull ma jeħtieġlu wieħed eżiljat u itlaq binar qudiemhom, dbiet minn fejn int, u qudiemhom stess itlaq lejn post ieħor. Għandhom imnejn jintebħu li huma nies ta' ras jibsa. Ħejji binar qudiemhom il-meħtieġ tiegħek, qisu l-meħtieġ ta' min sejjer fl-eżilju, u fil-għaxija oħroġ qudiemhom bħal wieħed ħiereġ għall-eżilju. Ħaffer toqba fil-ħajt qudiemhom u oħroġ minnha. Ġor kollox fuq spallejk qudiemhom u oħroġ fid-dlam. Għadti wiċċek biex ma tarax l-art, għax jien għamiltek sinjal għad-dar ta' Iżrael. Jien għamilt kif ordnali l-mulej u binar ħejjejt il-meħtieġ tiegħi, qisu l-meħtieġ ta' min sejjer fl-eżilju. Fl-għaxija ħaffir toqba fil-ħajt bidi stess u mbagħad ħriġt qudiemhom fid-dlam bis-sorra fuq spallejja. L-għada filgħodu il-mulej kellimni u qalli: O bniedem, dawn in-nies ta' rashom jibsa ta' dar Iżrael ma staqsewkx x'inti tagħmel? Mela jgħidilhom: hekk jgħid il-mulej, kontra l-prinċep li hemm Ġerusalemm hi din is-sentenza u kontra d-dar kollha ta' Iżrael li tinsab fiha. Ejdilhom: jien sinjal għalikom, kif għamilt jien hekk qed jagħmlu lilkom fit-turufnament u l-eżilju għad tmorru. U l-prinċep li hemm fosthom għad jerfa' s-sorra tiegħu fuq spallejh fid-dlam u jħaffer toqba fil-blad biex joħroġ minnha u jgħaddi wiċċu
biex ma jkunx jista' jara l-art bajnejh. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr lill-Alla. Ma ninsewx l-emejjel ta' Alla flimkien, ma ninsewx l-emejjel ta' Alla. Ġarbu u kiddu lill-Alla l-oli, ma ħarsux il-kmandamenti tiegħu. Reġġgħu lura u naqsu bħal missrijietom, għawġu triqthom bħal ark li jqarraq bik. Ma ninsewx l-emejjel ta' Alla. Rexuh fuq l-oljiet tagħhom, kebsulu lejra bl-idoli tagħhom. Sa ma bdan Alla u nxtel bl-għadab u warrab għal kollox lill-Iżrael. Ma ninsewx l-emejjel ta' Alla. Ħalla fidejn l-għadu l-arka tiegħu, fejn kien hemm il-qawwa u l-glorja tiegħu. Tela għas-sejf fil-poplu tiegħu, ħada bl-aħrax kontra wirtu. Ma ninsewx l-emejjel ta' Alla. Ħajjiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek, għallimni l-kmandamenti tiegħek. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Pietru resaq lejn Ġesu u qallu mulej, xi kemm il-darba jrid jonqosni ħija biex jiena naħfirlu sa 7 darbiet? U Ġesu wieġbu, ma ngħidlekx sa 7 darbiet imma sa 77 darba. Għalhekk is-saltna ta' smewiet nistgħu nxebbħuha ma' wieħed sultan li rid jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan, ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddomlu, is-Sinjur ordna li jinbih hu, martu u liedu u kull ma kellu, ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddej inxteħed qudiemu jitolbu u qallu: Sinjur, stabar ftit bija, kollox inrodlok. Is-Sinjur ġitu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih 100 dinar. Qabdu minnhom u beda jafsu. Ħallas dejnek qallu. Il-qaddej sieħbu inxteħed qudiemu jitolbu bil-ħniena u jgħidlu: stabar ftit bija u nrodlok. Imma dak ma ridx jaf, maru xeħtu l-ħabs sa ma jrott kull ma kellu jagħtih. Sħabu l-qaddej jaraw il-ġrajja kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bata għalih u qallu: ja qaddej ħażin, meta jien ħfirtlek dak id-dejn kollu wara li tlabtni bil-ħniena, ma kienx imissek inti wkoll tħenn għal sieħbek kif ħennejt jien għalik. U saħan bl-aħrax is-Sinjur għalih u taħ fidejn min jaħqru sa ma jrott kull ma kellu jagħti. Hekk jagħmel lilkom missieri li hu fis-smawiet jekk ma taħfrux lil xulxin minn qalbkom. Kif temm dan id-diskors, Ġesu telaq mill-Galilija u mar il-Ludija fl-inħawi lem mill-Ġordan. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. L-Evanġelju tal-lum ipoġġilna qudiemna il-maħfra. Il-maħfra li mhuwiex suġġett faċli, il-maħfra li mhijiex faċli biex tgħixha, imma hija deċiżjoni li tittieħu. Hija deċiżjoni li inti se tipprova taħfer lil min weġġek, se tipprova taħfer lil min għamillek il-ħsara. U għalkemm din mhijiex xi deċiżjoni faċli, għandna ħafna raġunijiet għal xiex nippruvawa din it-triq, dan il-proċess tal-maħfra, u għaliex aħna nkunu qegħdin nibdew dan il-proċess biex naħfer lil-ħija, lill-uħti, lill-persuni l-oħrajn. X'inhuma dawn ir-raġunijiet illi jagħtuna kuraġġ jgħinuna? L-ewwel ħaġa, meta inti taħfer lil xi ħadd, l-ewwel li ħadd ibbenefika
huwa inti stess. Għax tħossok aħjar fil-kuxjenza tiegħek, f'ħajtek, illi inti għamilt l-istajt biex tader, biex taħfer, biex tiskuża lil dak li jkun. Jiġifieri meta inti taħfer, l-ewwel benefiċċju, l-ewwel ġid illi joħroġ minn din id-deċiżjoni se tkun qed gawdih inti stess. Tipprova biex tinduna, ma tistax temminni qabel ma tipprova. Ipprova, ibda aħfer, ipprova ibda l-proċess tal-maħfra. U tibda tinduna li inti qed tirċievi il-mistrieħ, il-grazzja, il-paċi, tibbenefika inti stess l-ewwel. It-tieni ħaġa li forsi tajjeb li nifhmu meta nibdew il-proċess tal-maħfra hija illi meta taħfer lil xi ħadd ma jfissirx li tlift ir-raġun. Illi jekk inti għandek raġun, m'inti se titilfu billi inti taħfer lil persuna l-oħra. Ġesu fuq is-salib fit-talba li jagħmel lill-missier jgħidlu missier, aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Jiġifieri skużana, talab il-maħfra lina, imma ma jfissirx li dak il-ħażin kollu li kienu qegħdin jagħmlu u għamlu ma' Ġesu sar tajjeb. Ma jfissirx li għax Ġesu lill-missier qallu missier aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu, tilef ir-raġun kollu li kellu Ġesu. U l-istess aħna. Meta inti taħfer ma jfissirx illi qed titlef ir-raġun. Il-verità tibqa' dik li hi. U allura il-maħfra, id-deċiżjoni tal-maħfra wkoll tkun mejjuna mill-fatt illi il-verità hija dik li hi, li kien li sar u ħadd ma jista' jibdel il-passat. L-ewwel li ħadd tibbenefika bil-maħfra huwa inti stess. U t-tieni punt huwa li jekk għandek raġun il-verità hija dik jekk ħad tibqa' l-verità, m'inti se titlef ir-raġun għax tidħol fil-proċess tal-maħfra. Imma mbagħad l-iktar raġuni qawwija li toħroġ mill-Vanġelu tal-lum. Jekk kienu intom niftakru kemm il-darba l-mulej ħafrilna. Jekk niftakru kemm il-nuqqasa minna, kemm il-dnupa minna, kemm il-darba rsaqna għall-maħfra tal-Alla fis-sagrament tal-qrar u rrikonċiljajna ruħna mal-mulej u rċevejna l-grazzja tiegħu u l-maħfra tiegħu. Jekk niftakru f'dawk l-ammont ta' drabi u nippruvaw nodduhom, qasirna xxielna. Kif aħna mbagħad ma nagħtux il-maħfra lil xulxin bejnietna? Dan ma jfissirx illi l-proċess minkejja dawn ir-raġunijiet validi u tajbin biex nieħdu d-deċiżjoni u din it-triq tal-maħfra, il-proċess tal-maħfra se jsir faċli xorta waħda. Jiena qed li huwa diffiċli u hekk jibqa'. Xi kultant skont x'inhi l-offiża. Jekk l-offiża hija kbira, għandi bżonn iktar żmien biex infiq minnha, għandi bżonn iktar żmien biex nasal għal maħfra vera, biex verament tkun maħfra mill-qalb, aħfru l-xulxin minn qalbkom kif qalilna Ġesu fil-Vanġelu. U allura għandek bżonn anke l-għajnuna. Għandek bżonn l-għajnuna tal-grazzja tal-Alla, għandek bżonn it-talb biex inti tasal għal maħfra. U waħdek bil-ħila tiegħek mingħajr il-grazzja ta' Alla diffiċli tasal, speċjalment jekk l-offiża hija offiża kbira, għax jekk kien hija xi ħmerija ta' u bqajna miġġildin għal snin u nżommu fil-komma u nżidu fuq il-ħmerijiet. Mbagħad għandna problema oħra verament li aħna nkabruha, aħna nżommu f'qalbna, hemmhekk għandna problema aktar serja fuq il-ħmerijiet jekk ma taħfirx fuq affarijiet żgħar. Fuq l-affarijiet tal-ħajja ta' kuljum. U anki wkoll jekk ikun hemm bniedem li forsi qed jibqa' jagħmilek fil-ħajja tiegħek, u allura inti qed issib diffikultà biex taħfer għax dak li jkun qed jibqa' jagħmilek azzjoni ħażina wara oħra. U inti ma tistax, qed tipprova taħfer, qed tipprova tissapporti dak li jkun imma ma jirnexxilekx. Għax il-limiti umani hemm qegħdin ukoll, kull bniedem għandu l-limiti tiegħu personali. Meta inti jiġrilek hekk, xi kultant kelma inqas aħjar minn tnejn, jekk niltaqa' darba aħjar milli niltaqa' ma' darbtejn ma' dik il-persuna, u sfortunatament f'ċertu każi ikun hemm bżonn distanza wkoll. U meta qed insemmi distanza ma jfissirx mibeda. Mibeda qatt. Xi kultant id-distanza tista' tkun għaqal f'sitwazzjonijiet komplikati. U allura nitolbu l-grazzja ta' Alla llum biex ma jiġrinniex bħalma ġralu dan ir-raġel li wara li s-sit ħafirlu dak id-dejn kollu kbir 10,000 talent
Mbagħad kellu ħmerija illi jirċievi minn sieħbu ma ħafirlux, reġa' bata għalih u qallu inti wara li ħfirtlek dak kollu jien. Kif inti ma taħfirx lil ħuk ħmerija, xi ħaġa żgħira, xi ħaġa ċkejkna, xi ħaġa li tgħaddi. U allura ejjew nagħmlu kuraġġ. Nitolbu għal xulxin biex min għaddej minn mument diffiċli biex jaħfer. Jagħmel il-kuraġġ u jibda. Jagħmel il-kuraġġ u jitlob. Għax bil-grazzja ta' Alla tasal. Biż-żmien u bil-mod għax huwa proċess. Bil-għaqal u bl-erf li jista' jkun hemm bżonn xi ftit distanza wkoll. Imma fuq kollox illi nitolbu anki l-għajnuna anki ta' nies li jistgħu jgħinuna biex naħfru, li jistgħu jigwidawna, li jistgħu jakkumpanjawna u fuq kollox nitolbu wkoll għall-edewwa tagħna, għal dawk li jagħmlulna l-ħsara biex jirrealizzaw, jindunaw, forsi anke b'ċirkustanzi oħrajn tal-ħajja bl-iżbal tagħhom, jindmu, jiskużaw ruhom u jerġgħu lura. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Ejjew flimkien inresqu it-talbiet tagħna għall-Papa, għall-isqifijiet u għas-saċerdoti sabiex ikunu dejjem eżempju u strument ta' rikonċiljazzjoni nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għas-soċjetà sabiex tinqeret minn ġo fiha darba l dejjem il-vendetta u s-saltan il-paċi nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għal min qiegħed ibagħat il-konsegwenzi ta' xi azzjoni ħażina li jirċieva sabiex jasal jader u jaħfer nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għalina sabiex din l-Ewkaristija li qed nieħdu sehem fiha teħlisna minn kull sens ta' indifferenza u mibeda nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ilqa' nitolbuk mulej dawn it-talbiet li b'umiltà kbira qed inresqu quddiemek u għamel minna l-koll strument tal-paċi u tal-imħabba fost ħutna bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bislim mulej lejn il-Knisja tiegħek, ilqa' l-offerti li qed tagħmillek għax kont int fil-ħnina tiegħek li tajta l-grazzi li toffrihomlok u bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li inti battulna bħala Salvatur u feddej. Magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. U għatem mirda tijak u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tijaw fetaħ idejh fuq is-salib biex ħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmin għal-ħajja. Għalek flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha nxandru l-glorja tijak u bleħen wieħed intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mlija bil-glorja tijak, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħaj il-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddu lek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina lkoll nitolbuk agħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġ Imqazza Omma Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatiha slim u l-għaqda li inti trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejju nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox
u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex itqarbina li għamilna bis-sagramenti tiegħek issalvana u twettaqna fid-dawl tal-verità tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegħuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ejja Spiritu Santu imla qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li bl-għajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. L-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' tal-tana ħlisejna u iqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u
u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna lik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina
u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżdeħ isna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim berka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif issemek da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marja Santissima urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwar lejna dawk lejnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont l-intenzjoni u għal-bżonnijiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Ammen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier Etern Alla. Ħen għalina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda
mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka ta' rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħen għalina itlob għalina qaddisa Malla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li l-naqdija tijak muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnasis tad-demonju. Irasnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, Qaddes Giuseppe ikun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu,
imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Parus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.